Please itfu il-mobiles, għamluhom silent. U simgħu bir-reqqa dak li l-mulej għandu għalina lejla. Kulħadd jaqbad idej jgħid l-kliem warajja Missi Qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Nemmen il-Bibja hija l-kelma qaddisa tal-Alla, nemmina minn Ġenesi sal-Apokalissi. Niddikjara li għandi dak li l-Bibja tajt li għandi, jienu dak li l-Bibja tajt li jienu, u jien kapaċi għal dak li l-Bibja tajt li jien kapaċi. Jiena lesin għal-kelma tal-Alla, u niddikjara li qatt iktar, ma nerġa' nkun l-istess iktar. Spiritu Santu awtur tal-kelma, kellimni, għallimni, għatini revelazzjoni u trasformani biex insir nixbaħ iktar dejjem il-sidi għal-glorja tiegħek Missir. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Okay. In the meantime, nixtieq nilqgħu il-Xanaja u anka il-Leli. Welcome to River of Love. Għal dawk li qed isegwuna bil-YouTube, nixtieq nsegwukom welcome ukoll ġewwa River of Love permezz tal-YouTube. Ħalleluja għatuhom ċabċipa wkoll dawk li qed jarawna fuq YouTube. Halleluja. Kulħadd jiftaħ il-Bibja u immorru fil-ktieb ta' Atti tal-Apostli 26. Atti tal-Apostli 26. Għal dawk li id-din hawnhekk jew ġejdu daqsxejn tard u dawk li qed issegwuna fuq YouTube infakkarkom dan il-weekend il-ġimgħa is-Sibt u l-Ħadd għandna 3 ijiem 3 days Good Friday Miracle Service. Għandna 3 services ta' healing service fejn ħanemnu u nafdaw il-mulej biex jopera bil-qawda Spiritu Santu għal fejqan, ħelsin u trasformazzjoni fil-preżenza qaddisa tiegħu il-kelma tiegħu. Atti tal-Apostli kapitlu 26. Għal dawk li qatt ma qrajtu l-ktieb tal-Atti tal-Apostli, mhux ħanidilkom aqraw darba, aqraw ħafna drabi. Għax pratikament l-Atti tal-Apostli tista' tgħid li huwa il-ktieb il-Vanġelu, nħobb insejjaħlu hekk jiena, il-Vanġelu tal-Ispiritu Santu. Għax huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu issa qed narawh deskritt jopera fil-Knisja. U l-Knisja mhix il-binja tal-ġebel, il-Knisja hija jien u int. Amen. Dawk kollha li huma verament, ġenwinament ta' Kristu imwielda mill-ġdid. Gloria l-Mulej. Skrittura hawnhekk interessanti, Atti tal-Apostli 26, ħanibda naqra minn vers qed nisma' ħafna gedwit please jekk jogħġobkom. Titkellmux u simgħu bir-reqqa ħalli wkoll sew tirċievi inti u dawk kollha li din hawnhekk preżenti jirċievu sew il-kelma tella. Għax nemmen waħda minn daw il-messaġġi, nemmen li dal-messaġġ illum huwa kruċjali għal-mixja tiegħek fil-mulej, kruċjali, fis-serjetà kruċjali. U ngħidlek ukoll, ftit ilu daħlu tiftakar kont qedtilkom wieħed mill-lezzjonijiet li għamilna fuq il-battalja spiritwali, kont indirizzajta din, ma llum ħaniftaħ fuqha biss. Tiftakru fejn it-tanta ix-xitan lil Kristu? F'liema areas? Fl-areas ta' jekkux Alla fidi lejh? Fl-areas ta' Alla kux ħajprovdilu u fl-area li ħanitkellem fuq għallum. Jekk int tassew liben Alla l-identità tiegħu. U dak huwa pattern interessanti għax jekk tinnota x-xitan sal-lum lilek it-tantak tgħid ħajkolli ħajprovdili l-mulej. Tu tgħid il-mulej ħajproteġini. 3. Imma Alla veru jħobbni. Jien veru ta' Kristu. Fil-protezzjoni, fil-proviżjoni u fl-identità tiegħek f'min inti fi Kristu. Bħalma tanta l-xitan skużawni, bħalma tanta ix-xitan lil Kristu, hekk ix-xitan bl-istess mod jittanta lilek. Kuljum. Min jaf jekk mhux ħajqbal biżżejjed flus? Min jaf jekk mhux ħanlaħaq mal-kontijiet? Għaw xi ħadd kellek din tentazzjoni dil-ġimgħa mill-inqas dil-ġimgħa? Jekk mhux ħajkollok biżżejjed għall-kontijiet. Sallum stess. Kemm il-darba nkwitajt fuq il-kontijiet? U kemm il-darba tħallsu?
Dejjem. Tara kemm ħlejtin? Kemm il-darba bżajt jekk alla kux ħajfejqek, jekk intix ħatfiq, jekk intix ħatiġi protett u bżajt u dubitajt u l-lum jgħataw għax alla proteġik il-mulej fejqek. Inkwetajt għal xejn. U kemm il-darba dubitajt imma jiena veru tal-mulej. Imma tgħid li l-mulej veru jħobbni. Imma jekk żbaljajt allura issa il-mulej abbandonani. Imma tgħid jien żalvat. Immaġina, innat kontinwament jidġelek tiddubita bħal m'għamel il-Adam u Eva fil-bidu. Ma tgħid veru l-mulej għalek hekk. Iġġelek tiddubita dak li Alla tiġa stabbilixxa. Ftakar di. Il-kelma tal-mulej fil-ktib tas-Salmi 119 tgħidlek hija stabbilita għall-eternità. Jiġifieri dak li qal Alla mhu ħajbidlu ħadd. Dak li Alla qal fuqek mhu ħajtbiddel qatt. Però kif tarah int ibidlek. Kif tarah int, kif narah jien ibiddilni. Isimgħuni xi ħaġa, jekk rajtu mbagħad nagħmel messaġġ ma ħanistendikom frażi di biss tista' tomgħoduha u tagħmlu ġimgħa tfittxu u tikbru fir-revelazzjoni tagħha. Innutaw meta taqraw il-Bibja it-tens tal-verb jekk hux ser ikun, jekk hux qed ikun, jew jekk hux tiġa sar. Jiena u int f'dak li Kristu int u għandek tiġa sar. Mhux ser isir, hekk hu. Għalhekk il-wedid kollha tagħna falla isibu l-iva u l-ammen tagħhom fi Kristu. Tieni Korintin kapitlu 2. Mela dak kollu li Alla qal tiġa hekk hu. U jiena u inti rridu ngħixu mill-hekk hu. Mhux hekk ħajkun. Il-mument li x-xitan irnexxielu lili u lilek iġibna jwaqqana fil-żona fejn qed nipprova nkun imbierek, qed nipprova nkun infejjaq, qed nipprova nkun tajjeb, qed nipprova nkun qaddis, qatt ma tkun tajjeb, qatt ma tkun qaddis, qatt ma tkun infejjaq, jekk tiġġieled il-battalja minn hemm. Il-battalja inti u jien rridu niġġielduha minn jien imbierek, jien infejjaq, jiena qaddis, jiena qiegħed fis-sewwa. Diġà hekk hu. Meta tibda topera hekk, il-fejqan jimmanifesta, il-ħelsien jimmanifesta, il-prosperità timmanifesta. Għax imbagħad inti taf li m'intix topra minx kapaċi tagħmel int imma x'kien kapaċi jagħmel Kristu. U inti biss il-werriet ta' dak kollu li għamel Kristu. U ħafna minnkom, u ħafna minna, u ħafna Kristjani li anka tiraw dal-messaġġ qed jaqgħu f'din in-nażba għalhekk mhumiex qed jaraw dak li suppost diġà huwa tagħhom legalment li ġie mogħti lilhom is-siġillat iffirmat bil-linka ħamra tad-demm qaddisa Ġesu Kristu li hekk hu għax dak li Alla qal hekk ħajibqa' u dak hekk hu u inti ma tista' tagħmel xejn ħlief taċċetta u tgħidu grazzi hekk hu amen ikun ifaħħar l-isem ta' Ġesu Kristu. Amen. Ismawni di. Atti tal-Apostli kapitlu 26 in vers Halleluja. Idulhom ibaxxuna għas-sound. Gloria lil mulej. Vers 12. Ek bis-seta li naħseb. Ejwa ħanibda minn hemm. Ek bis-seta u l-permess tal-qassisin il-kbar tlaqt lejn Damasku da titkellem Pawlu. Jiena u sejjer f'nofsinhar sultan rajt dawla titkellem qudiem is-sultan. Rajt dawl aqwa mid-dija tax-xemx. Ġej mis-sema u idda madwari u madwar dawk li kienu fit-triq miegħi.
waqajna l-koll fl-art u jien smajt leħen jgħidli bil-silludi, Saul, għalix qiegħed tippersekwitani. Ibsa għalik li taħodok kontra in-niggiża, jien weġibt, min int? Mulej. U l-mulej għalli, jien Ġesu. Li int qiegħed tippersekwita. Imma u wieqa' fuq riġlejk. Għax jien għalhekk dertlek biex namlek ministru u xut tad-dera li fiha rajtni u ta' dawk li fihom għad nidirlek. Neħilsek mill-poplu u mill-ġnus pagani li għandhom qiegħed nibatek. Għalhekk ħafna drabi minn dak li l-mulej ħelsek, ħafna drabi li l-mulej juża l-istess lilek biex terġa' tmur taħles il dawk li kienu jagħmlu minnek fl-istess vizzju, fl-istess dnub, fl-istess ħmieġ, fl-istess affarijiet li Alla ħeles lilek, Alla juża lilek biex jaħles lilhom. Qed tifhmu? Biex tiftħilhom għajnejhom ħalli jerġgħu lura midlam għad-dawl mis-seta tax-xitan u jduru lejn Alla u bil-fidi tagħhom fija jiksbu l-maħfra tad-nubiet. Kif jiksbu l-maħfra tad-nubiet? Once li jemnu l-Vanġelu, nubietom jiġu magħfura. Morru xandru l-Vanġelu tal-maħfra tad-nubiet. Kull min jemmen il-Vanġelu, nubietom jiġu maħfura. Alleluja. U bil-fidi tagħhom fija jiksbu l-maħfra tad-nubiet u jkollhom sem ma dawk li huma ikkonsagrati lill-Alla. Bl-Ingliż jgħidlek jkollhom sem fil-wirt, jirċievu l-wirt. Ħanilkom frażi ta' ħarbux wara l-ewwel waħda, wara l-ewwel frażi. Sa ċertu punt, minn punto di vista waħda, id-dinja salvata. Ħadd mu qiegħed jisalva jew Alla qed jipprova ħanedha xejn differenti. Alla mu qed isalva lil ħadd. Imma li qed jiġri ħafna qed iduru lejn il-Vanġelu u dak li ilu lesta li 2000 sen ilu qed jirċivuh bħala wirt li ilu preparat għalihom. Allura min ħaj jintilef jispiċċa jmur quddiem Alla u jgħidlu inti ma kellekx għalfejn tintilef ta' kellek tiġa wirt ta' salvazzjoni. Għal min hu marit Alla jgħidlek inti m'għandekx għalfejn tkompli tibqa' marit ta' għax il-fejn anti ġelest għalik. Għal min hu maħkum jekk hux droga, jekk hux pornografija, jekk hux biża, jew jekk hux xi tip ta' sesswalità, ixiri jekk inti maħkum b'xi ħaġa. Alla jgħidlek isma' inti ma għandekx għalfejn tgħix maħkum ta' inti ġa liberat. Dan huwa il-wirt tiegħek. X'inhu huwa wirt? Number one importanti li aħna nifhmu x'inhu wirt. Wirt jekk huwa wirt ma tistax taħdem għalih. Għax inkella ma jibqa' xejn wirt. Wirt jekk taħdem għalih ma jibqax wirt. Rewind u rewind. Jekk inti biex tħossok il-ħass, kemm hawn min jħobb il-ħass. Ġejn kletim kulu ħafna l-ħass. Jekk toqgħod timxi bil-ħass għax ma nħossnix qaddis, għax ma nħossnix sewwa, għax ma nħossnix infejja, għax ma nħossnix denju, jekk inti timxi bil-ħass fuq il-kont tiegħek fil-ġenna għandek isem. Hemm ismek fuq hemm kont.
U inti il-mwet jgħidlek inti mfejja, inti mbirek, inti mqaddes, inti konsagrat, inti qiegħed fis-sewwa. Imma ma nħossix. Għalhekk il-ġus jgħix bil-fidi. Il-fidi x'tagħmel? Il-fidi taqbel ma dak li Alla diġà qal. This is a powerful statement. Il-fidi x'tagħmel? Il-fidi taqbel ma dak li Alla diġà qal. Għalhekk jiena ħafna drabi meta ġieli saqsuni, how are you brother? Nidlu I am blessed by the best. Issa, xi kultant jitquwa meta ngħidulhom hekk, imma fil-veru sens tal-kelma kien. Imma fil-veru sens tal-kelma kintom. U fil-veru sens tal-kelma għal dawk il-miljuni u anka suppost madwar 3 biljuni fid-dinja li suppost b'mod wiesa u b'mod inġebbet jisejħu Kristjani, kollha għandhom l-istess wirt li għandek jien u int. Imma ħafna minnhom, anzi l-biċċa kbira minnhom, mhumiex jgħixuh għax m'għandhomx ir-revelazzjoni ta' dak li Kristu diġà għamel għalihom. Allura dak li diġà hu lest huma ma għalimin għajhom kellha għax għandhom ħafna infatti nuqqas ta' għalim li minn għalihom li jridu jagħmlu xi ħaġa huma biex jiġu aċċettati quddiem Alla, meta huma diġà aċċettati quddiem Alla permezz ta' Kristu. Iridu jagħmlu xi ħaġa huma biex jippruvaw ifiqu, meta huma diġà għandhom il-fejqan fi Kristu. Iridu jagħmlu xi ħaġa huma biex ikunu sewwa quddiem Alla, meta Alla tgħidulhom jien inti diġà għamiltek sewwa qudiemi permezz ta' Kristu Sidi. Għaw xaħat pregnant għaw il-lejla? Għaw xaħat pregnant letteralment? Inti nens. You lifted up your hand. Hallelujah. Because I asked if there's anybody pregnant, and our sister from America, she lifted up her hands. I don't know who is that guy guilty of this. Sister Roxanne, hello sis. Hello sis. Għaw xaħti għor pregnant, irġil ma jistax kunu, Għal-kem, jek tista tkun pregnant bil-kelma talla. Halleluja. Infatti inta spiss kun pregnant. Hello sister. Hello sister, hija. Din hija Roxanne, hello. Il-tort huwa tar-raġel. U ovvjament tagħha, għax it takes two to tango. Halleluja. Kemm inti Rosa? Mela, Roxanne għandha baby bħalissa. Ismawni. Ejn għamlu mod, Roxanne hija Kristu. Ġesu. Nafu li fil-verżjoni tal-kelma hija ta' Kristu għax hija Kristjana. Imma bħalissa nawraw ħaħasu lejk Roxanne bħala Ġesu Kristu. Kristu l-Messija. Orrajt din eżempju ma' importanti. Il-Bibja tgħidilna f'ħafna postijiet, pereżempju, ħansemmilkom wieħed personali, partikolari. Efesin kapitlu 1 vers 3, tafu x'għid? Nirringrazzja lill-missier ta' Sidi Ġesu Kristu li aħna imberkin kulħadd jgħid kull barka spiritwali fi Kristu. Aħna kulħadd jgħidha jiena mbierek b'kull barka jekk di taqbadha revelazzjoni int ħadd esplodi l-lejla. Issa jekk ħadd esplodu, morru splodu madwar Malta u Għawdex bil-qawwa tal-mulej. Halleluja. Aħna imberkin fi Kristu b'kull barka. Mela mhux qed nippruvaw nkunu mberkin, aħna imberkin. Imma hemm barkiet fiżiċi ta' fejqan, dik barka. Dik tiġà tagħna, tiġà tagħna. Hemm barkiet ta' ħelsien, dik hija tiġà tagħna. Hemm barkiet li aħna diġà bl-Ingliż nħobb aħjar, we are already made righteous, we're not trying to be righteous. We are righteous. Aħna tiġà fis-sewwa. Għalhekk meta ġimgħa tgħidli kemm qiegħed sewwa kif Alla jridek, jgħidlu praise the Lord. Ekku. Halleluja. U bdi bil-ħaq, insejta. Sewwa. So, mela kull barka prosperità biblika. Naf li għaw min jabbuża, ma jabbużaw b'kollox. Dik hija l-problema tagħhom, hija biblika nsemmuha. Sewwa,
Il-prosperità hija barka. Il-paċi hija barka. Li inti kollok il-boldness tkun qalbini hija barka. Dawn huma kollha barkiet li jsubu l-qofol tagħhom kollha fi Kristu, tarhom kollha fil-ħajja ta' Kristu, imma llum Kristu jgħix fik. Imma ħanamlu naqa differenti. Vera li Kristu jgħix fina, imma aħna fi Kristu. Nisimgħu wassa. Mela aħna mberkin b'kull barka fi Kristu. Bħalissa din Kristu moħħkom hawn. Il-baby qiegħed fiha. Qiegħed fiha. Fejn imur Kristu, imur il-baby. Issa, għaw xi ħadd waqt li kien pregnant xi darba smajtu l-baby għatas. Jonathan, qed tidher inkwetat. Jina mhux qed ngħidlek għadsit waqt li kont hemmhekk smajt. Jew forsi smajtu l-baby jitfa' xi waħda. Smajtu ġarba jagħmelek int? Il-baby xi darba għaw xi ħadd ħass il-baby jħoss il-bartek, ħass il-bart u jgħidlek mami jitfal il-gverta please. Jew hot water bottle. Għaw xi ħadd għaliex il-baby ma jħoss xejn minn da? Għax huwa moħħbi fi Kristu, moħħbi fl-om. Protett f'dan il-ġisem li jsejjaħ ta' Kristu. Qed tifhmuha? Fejn imur Kristu, imur dak il-baby. Jekk ikun hemm virus biex jieħdu il-baby, trid tieħdu l-ewwel l-om. Jekk intejx fi Kristu, l-ebda virus ma jħelqat miegħek. Naf hawnhekk qed nistreċċja xi wħud minnkom il-fidi tagħkom hemm anke tiegħi. Għax il-verità ma titbiddelx laqqas għall-pastor. Kristu qatt ma jimrat. Issa, tħossokx ħażin jekk timrat imma taċċettajiex bħala realtà. Fis-sens din hija xi ħaġa foreign għalija. Inti meta jkun hemm xi virus jipprova jattakkalek ġismek ma tgħidlux ara. Thank you tal-li ġejt. Ftakart fija, hux veru. Tgħid le, tkaċċieħ il-barra u tgħid no, dis xi ħaġa barrani, għalija barranija. Infatti fil-veru sens tal-kelma, infatti għalhekk ġismek imbagħad jimrat għax ġismek qed jiġġielida x'ma jridix. Issa jekk jiena u inti ngħixu f'din ir-realtà u r-revelazzjoni ta' minn aħna fi Kristu, biex il-mart imiss lilek l-ewwel irid imiss il dak li int fih. Jekk ix-xitan jiġi biex jipprova jmissek, l-ewwel ma jrid imiss huwa lil dak li int insab tgħix fih. Allora jekk biex ix-xitan imiss il-baby, bil-forsi jrid imissillhom l-ewwel. Qed tifhmu? Allura meta jiena u inti ngħixu f'dak il-kukun ta' Kristu moħbija fi Kristu, jiena u inti ir-realtà ma tibqax iktar ta' dak li x'inħossu x'naraw b'daw l-għajnejn u x'nismgħu daw l-għajnejn, imma ngħixu bir-realtà ta' x'jara Kristu għax il-baby ma tjara xejn minn. Il-baby hemmhekk qed jisma' dak li tista' tisma' l-om biss. Għax il-ħajja tiegħu is-sors tal-ħajja tiegħu hija l-om. Bħalma jiena u inti s-sors tal-ħajja tagħna huwa Kristu. Għalhekk il-Bibja tgħidlek daw kollha li jgħixu fi Kristu huma ħaġa waħda malla. Għandhom l-awtorità fuq ix-xitan, jgħixu bil-fidi u jgħelbu lid-dinja. Id-dinja ma tifhimhomx bil-fors. Għax jgħixu f'dinja oħra. Mur għajlu l-baby hawn, għajlu saqsih kif għaddejja Malta. Għalhekk Malta r-realtà ta' x'inhu għaddej Malta mhix reali. Għalhekk ir-reali x'inhu għaddej f'din ir-realtà. Għalhekk jiena inkom dil-ġimgħa tilkom tisimgħu l-ebda stazzjon Malti. U laqqas barrani, u għettilkom jekk ħataraw, jekk xi minnkom tħobbu taraw ir-raj, l-unika raj li għandkom tagħmlu law għan laqtu laqsej, da l-unika raj li għandkom tiżimgħu. Amen. Halleluja. Għaliex, għax inti trid tiffidja minn int fi Kristu, xejn Kristu. Għax imbagħad dak isir reali tiegħek, imbagħad dik issir bħalma jħobb jgħid Sidrot. Jgħid welcome to my world where the supernatural
is my natural. Imma, that's your natural. Dak mux il-natural ta' sidrot, huwa natural ta' kull minnu suppost fi Kristu. Issa l-ġrida tiegħi u tiegħek hija li jiena nibqa' fi Kristu. Mill-lat legali jiena nħin kollu fi Kristu. Mill-lat esperjenzali minix jien kollu fi Kristu. Battu għadi? From a legal position, I am always in Christ. But from an experiential position, I'm not always in Christ. That's why sometimes I get in the flesh. And that's where I lose all my blessings. Because your blessings are enjoyed in Him, not out of Him. Your healing is in Him, not out of Him. Your deliverance is in Him, not out of Him. Your peace is in Him, not out of Him. Il-moment li dan il-baby joħroġ minn dan il-ġuf, wara li kun għamel żmienu u ħajoħroġ qawwi saħtu, halleluja, f'isem Kristu, glorja li mulej. Min hemm ħajibda l-battalja tiegħu. Sakemm dal-baby jgħix fi Kristu u f'mil-vemal mami mistrieħ. Jgħix fil-mistrieħ. Il-moment li jibda jgħix għal rasu, jibda jiġġieled. Jiena u inti maħniex imsejħin biex niġġieldu, aħna jiena u inti msejħin biex nistrieħu. Ir-re ma jiġġielidx, ir-re jirrenja. The battle has already taken place. We now enjoy the victory. And our battle is called the battle, hija battalja, hija struggle jgħidu la prattema, hija taqbida. Li jiena rrid kontinwament irid nibqa' konxju li ngħix fi Kristu. Dik il-battalja tiegħek kontinwu. Għatu ċabċipa lil Roxanne u l-baby. Roxanne, dak il-baby huwa wieħed mill-ftit babies għad f'ħajti li Alla tiġawżaħ qabel ma bidwieled. Meta xi darba jgħidulu l-mulej ħajużak, jgħidhom tgħidu jużani. Halleluja. Morru fil-ktieb ta' Atti tal-Apostli 20. Qed taqbdu din aħwa? Qed taqbdu xi ħaġa? Għalhekk il-fidi hija neċessarja. Għax il-fidi, bil-fidi inti, you access, kif tgħidha bil-Malti? Taċċessa, tirċievi, għalhekk il-faith always receives. Il-fidi dejjem tirċievi, x'tirċievi? Dak li ġiet ewwel lest fik. Jiena it-tfal tiegħi għandhom bħal ħafna tfal ta' Maltin u għawxin bħalkom, għandhom il-kont fil-bank diġà. U nitfalhom xi ħaġa żgħira kull ġimgħa fil-bank. Daw, x'għamlu għalih? Xejn. Ma diġà hemm kont taħt isimhom. Jiena u int, x'għamilna biex nakkwistaw dawn il-barkiet kollha? Xejn. Ma kemm qed tutilizzaħ il-kont? Jew qed tipprova taħdem għal dak li diġà Alla ħalla salih bisħieħ permezz tal-Ibnu Ġesu Kristu. Għalhekk hemm differenza bejn Kristjan li dejjem jitqabad u jiġġieled bejn Kristjan li qed jirrenja bil-paċi u bil-fidi. And if you are wrestling, you are not resting. You can't be doing both at the same time. Our struggle is not against flesh and blood. Il-taqbida tagħna mhijiex kontra l-ġisem. Ma kontra l-ispirti. Għaliex, għax xi tagħmilek ix-xitan? Ix-xitan jrid kontinwament jaljenak f'min int fi Kristu. Għalhekk fil-Bibja meta naraw il-mulej jgħid li d-disċipli x'għandhom jagħmlu, qatt meta jgħidu għal-fejqan, qed ilbux il-Alla għal-fejqan. Ifejqu. I mean, for me this is a revelation that I still have to grow in. Naf li ħafna well-meaning pastors, mux għatem mux iżagrileċ ta' jibdaw jitolbu missier, Lord God, we ask you to heal my brother. Okay, fine. Mintix ta' iżagrileċ imbejt għamilek. Imma ġesu ma għalomx hekk. Ma għalomx, morru tolbu l-missieri u għot tolbu l-Alla biex fejqom. Ma għalomx hekk. Għalom morru fejqu l-morda. Issa dik ir-realtà jiena nafa u l-iskrittura u l-vers u l-ċepter nafu eżatt. Imma qed nikber fir-revelazzjoni ta' diħħa għax hija
wow. Be healed. What? Just be healed. In Jesus' name. Imma in Jesus' name, mhix xi tag name. In Jesus' name, I am living in the name of Jesus. Jiena kontinwament ngħix fih għax jiena ma nitkellimx għalija, ma noperax għalija, ma ngħix għalija. Jiena llum ħajti u għandha tkun ħajtek u ħajtna ta' kollha suppost jsejħu Kristjani, Kristu. Jiena mhux Gordon John Manxa Kristjan, jien ngħix fi Kristu. Pawlu xal. Ħajti hija Kristu. Għalhekk darbettilkom frażi u xut minnkom sakemm ċarajtilkom. ħabib tiegħek kien inċempilu għalli veru ġbitni l-bieraħ li qed l-ewwel kif għetla għalli tgħidni xok ta'. Meta tiftakar qedtilkom xi 5 xhur ilu, qedtilkom jiena ma nsegwix lil Kristu. Jiena ma nimxix wara Kristu. Kemm hawn min jinkom jimxi wara Kristu? Hawn xi ħadd jimxi wara Kristu? Issa toqgħodu attenti jekk tollu xejdejkom. Il-Kristjan veru ma jimxix wara Kristu. Il-Kristjan veru jgħix fih. Għalhekk tridu tifhmu wkoll id-differenza bej Ġesu qed jitkellem taħt patt antik li ċertu fett ma setgħux jifhmuhom. Mbagħad meta ġie l-Ispiritu Santu bdew jifhmu affarijiet li mingħajr l-Ispiritu Santu ma setgħux jifhmu. Għax fl-ebda storja ta' umanità, l-ebda bniedem qatt fuq din id-dinja ma għaddilu mill-kuruturi ta' moħħu li Alla l-kreatur tal-univers ħajġi għandu. U għalhekk Kristu jgħidilhom fi Ġwanni kapitlu 16 għadbaqali ħafna ħwejjeġ x'ngħidilkom. Imma l'issa ma tistax tifilħuhom. Imma la jiġi l-Ispirtu Santu u ħajallimkom. Ħajtikom ħajjirrevelalkom. Affarijiet li bħassi ma tistax tifhmuhom. U għalhekk Ġesu jgħidilhom jiena ħanitlaq ta' ma ħanerġa' niġi. X'inhi? Issa ħawwart il-wires ta' moħħi. Ħatitlaq terġa' jew ħatitlaq jew ħaterġa' tiġi x'għad għamel. Għalhekk qallhom x'inti tajt, qed tifhmuh innhom. Daħħat ħajtlaq jew ħarġa' jiġi. Marru qaraw Ġwanni 16 hekk qed jgħidu. U għandhom raġun. Insejjer jew ġej x'għad għamel. Għax ħawwattilna l-pedamenti ta' moħħna. X'inhu jgħidha? ħajmur missiru ħajqa magħna. Kif jisakun? Mhix nifhem taġbin. Ġesu hekk qallhom. Jiena se jeħdel missieru ma tonwar ħanibqa' magħkom. Anzi ħankun fikom. X'inhu? What? Guys, ma nafx moħħi qed jgħajja. Tħabber rasek xejn. Issa la Ispirtu Santu jiġi jellemkom kollox. Wow! Hallelujah! That's Christianity. U għalhekk niddikjara u ġieli jetta fuq it-televiżjoni nazzjonali. Għaw Malta ħafna qatt ma raw Kristjaneżmu. Raw kattoliċiżmu, reliġjon, paganizmu, l-idolatrija, imma Kristjaneżmu ħadd għal ħafna snin qatt ma ra. Għax Kristjaneżmu tfisser int fi Kristu, mhux int reliġjuż, jew jiena mmur post. Ta' Kristjaneżmu. Is-sejd li di. Kristu jpejjeb. Kristu jieħu droga. Kristu komdu jara l-pornografija. Kristu jmur jiffornika mal-girlfriend, mal-boyfriend jew ma' tnejluma. Le. La jkollok ir-revelazzjoni tinħeles. You shall know the truth. And once you know that truth, then you will be set free. Hallelujah. Do you understand? It's not what I'm trying to be. It's a revelation of who I am already in Him. U jiena wint hija l-battalja tiegħi ma' dan il-ġisem stess li rrid nibqa' kontinwament fokat min jien fi Kristu. Amen. Mela kif irċevej dan il-wirt? Kull wirt il-bniedem li jirċievi il-wirt jirċivih bis-saħħa ta' relazzjoni
fuq bbażat fuq il-beni rikkezzi ta' ħaddieħor li ħafna drabi kun ħadem għalihom. Meta xi ħadd irċieva wirt, l-ewwel ħaġa qabel ma rċieva l-wirt, dak li ħallilu l-wirt miet. Il-wirt biex tirċivi int kellu jmut xi ħadd u kellu jħallas għalih xi ħadd. Int kull ma kont mort għand in-notar jew għand l-avukat u għalhekk dan huwa tiegħek. Kif? Kif x'għandi nagħmel? Mur u gawdi. Imma x'irid nagħmel? Ġest mur gawdi. Imma le mhix qed nifhem ta' x'irid nagħmel imma biex kolli dan. Xejn, tiġa tiegħek. X'inhi tiegħi? Ma jiena m'għamil xejn dak kif ma ħdimx għalih. Le dak ħadd ieħor ħadem għalek b'xejn. Il-grazzja, il-mirakli, il-qawwa tal-Ispiritu Santu, ismek miktub fuq il-ktieb tal-ħajja, m'għamel xejn għalih int. Huwa grazzja. Imma xi ħadd ħallas prezz qares għalih. Għalhekk meta mmorru nxandru l-Evanġelu tal-Grazzja, mhux inti ma tersaqx lejn Kristu biex tagħmel int, tersaq lejn Kristu biex jagħmel hu. Il-Vanġelu mhux kun tajjeb biex tersaq lejn Alla, il-Vanġelu Alla tajjeb u resaq lejk. Dak huwa l-Vanġelu. Halleluja. Atti tal-Apostli kapitlu 20. Vers 32. Atti 20. 29, 30. U issa nitlaqkom fidejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu. Dik il-kelma li għandna l-qawwa li tibnikom, għandha l-qawwa li tibnikom u tagħtikom semkom fil-wirt fost dawk li huma konsagrati lilu. Met inti ma tistax tagħti lil xi ħadd wirt bħala pagament. Kull wirt jiġi rċevut bil-grazzja, xi ħaġa li ma kanx ħaqek. Efesin 2 għalhekk fejn hemm il-grazzja hemmhekk topera il-fidi. Għalhekk il-grazzja ma setax tidher permezz tal-liġi, għax il-liġi x'tagħmel int u dejjem qatt m'għamil biżżejjed. Il-grazzja temmen u tirċievi kollox. That's it. As simple as that. Eva. Too good to be true. I know. But it is the truth. Hallelujah. Thank you, Lord. Fettilkom biex imorru? Efesin 2. Isimgħuni x'ħanejdilkom sewwa. Moħħkom hemm sew daw kollha preżenti u daw kollha li tjaraw dal-messaġġ. Moħħkom hawn. Jiena u inti m'għadniex taħt il-patt il-qadim. Il-patt il-qadim jiena u int laqqas ittra waħda ma jiena u int taħtu. Laqqas ittra waħda, laqqas frażi waħda xejn. Għalhekk Kristu qal dan huwa patt ġdid. Ħantikom kmandament ġdid. Ħantikom twelid mill-ġdid. Kollox fi Kristu huwa magħmul ġdid. Jiena naqra it-testament il-qadim illum sal-lum il-ġurnata biex nara r-revelazzjoni ta' Kristu. Tiftakru Jezebel u Ahab? Tiftakru għadik l-istorja? Fit-tieni slati u fl-ewwel slati? Tiftakru Ahab riedet il-wirt ta' wieħed min-nies tal-Alla. Ahab għadha tiġri warajk illum il-ġurnata. Ahab u Jezebel għadhom jiġri warajk. Li kontinwament ridu l-wirt tiegħek. Għax huma jafu, d-demonju jaf li s-saħħa tiegħek hija biss fil-wirt tiegħek. Għax il-wirt ma jitkellimx fuqek, il-wirt jitkellem fuq dak li ħallilek il-wirt. Għalhekk irid inessik il-wirt ħalli tibda topera fil-ġisem u bis-saħħa tiegħek jibilek.
U inti minn għalek tiftaħar li żomm il-liġi, jew iżomm l-10 komandamenti, jew 613 il-komandament, u kontinwament ix-xitan jibbillek jomod fik. Għax il-fidi hija biss permezz tal-grazzja. U ma tistax toġob il-Alla mingħajr fidi. Mingħajr liġi diġà nafu li ħadd moġbu, għax kollha dimbu u waqgħu mill-glorja għax kollha dimbu kontra liġi. U ġagbu kapitlu 2 vers 9, anke jekk kun dnibt jew kissirt wieħed mill-kmandamenti li nassugurak li ksirt wieħed mill-inqas kull sekonda. U koll il-Bibja tgħidlek jiġifieri jekk inti jekk jiena missjajt komandament wieħed, pereżempju jiena gdibt. Mela anke jekk sib dak, Alla tgħidlek mela issa la inti gdibt, int qattil, int fornikatur, adulteru, idolatru. Le ma m'għamilx dawk, le ma sadaqsek jew gżirthom kollha. Issa qed tifhmux daqqa ta' ħarta lil-Alla nkun qed nagħtuh meta jiena nipprova nkun fis-sewwa permess li nipprova nżomm il-liġi. Bħalma darba wieħed miskin Aziz quddiem Alla ma miskin xorta waħda qalli aħna ma nistgħux nżommu għal-liġi, ma nipprova. Ma fimt assolutament xejn! Mhux ħafna, zero ma fimx mill-grazzja u mid-dem ta' Kristu. Zero. U ma fimt xejn mill-patt. Zero ta' niddikjaralek, ma fimt, mhux ħafna ma fimx, zero ma fimx. Għaliex Kristu kemm darba juża ġdid. Għaliex jiena u inti jekk xi ħadd ta' hawnhekk qed jipprova jaċevola l-Alla x'tagħmel int jew billi żomm il-liġi, jiena u int m'għandniex l-istess mistier. Tidejlek għaliex? Għax inti għadek qed topera taħt il-kreazzjoni antika. Jien qed nopera fil-kreazzjoni il-ġdida. Qed tifhmu? Ir-realtà ta' min int fi Kristu huma dawk għal min huma kreati ġodda fi Kristu. Jisi wara 7 ijiem Alla l-Bibja tgħidlek wara 6 ijiem Alla strieħ fis-7 ijiem. Però ma ġiet min jum jissejjaħ il-kreazzjoni ġdida. Poplu ikkreat ġdid għaddis fi xbija tal-blad nub. Għaddis eżatt ma ġemp Alla daqsalla werrit ta' Kristu dak kollu li huwa ta' Kristu ta' tiegħek. Għalhekk Ġesu jgħidilna fi Ġwanni kapitlu 14 vers 23 f'dak il-jum. Ma titolbux iktar tal il-missier. F'dak il-jum. Kull ma tagħmlu tgħidu f'isem Ġesu. Għedilhom għalissa għadkom ma tlabtu xejn f'ismi. Bil-fors, għax dakinhar ovvjament, Ġesu kien għadu magħhom. Għalkemm kellhom daqsxejn ta' idea, għax fluqa kapitlu 10 bagħathom jikkeċċu xjaten f'ismu. Qed tifhmu? Però għalhom ma jasal dak il-jum meta ma titolbu xejn lill-missier. Kull ma tagħmlu tgħidu f'isem Ġesu. U mhux għax tallimta bl-amment bħala teorija, għax issa int ħaġa waħda miegħu. Isimgħuni ħanikom xi ħaġa għal dawk kollha li intom titolbu fuq il-nies fuq il-morda, għal dawk kollu li intom tkeċċu xjaten. Li suppost kollha kemm intkom. Don't let the devil make you struggle. Tħallix ix-xitan idaħlek f'battalja. Jekk tidħol f'battalja, aħjar tieqaf u tgħid minnu tgħid xedna hawnhekk x'jiena x'għamilt, jiena qed opera minn min jiena fi Kristu, jew jiena kemm jiena b'saħħti, jew kemm jiena somt, u jew kien tlabt. Ismani, itlob sum u imxi mal-mulejara ma taħsibx li qed ngħidlek imxi kim trid ta'. Biex imbagħad qed tgħix fil-ġisem. U ssir bejta tad-demonju mbagħad. Biex imbagħad kull m'għandek bistag name. Biex dawn l-affarijiet xorta ngħixuhom, imma mhux biex nekkwista xi ħaġa, imma iktar biex jiena nkun dak li diġà fajna Alla jien. Diġà hekk kien, imma x'inhi? Ix-xitan irid ibien issik minn int fi Kristu. Ħalli tibda topera bil-qawwa tiegħek. Għalhekk itwettqu fil-mulej u fil-qawwa tiegħu. U mbagħad tkunu tistgħu tifilħu. Qatt nassista x-xitan.
Ma x'tagħmel l-ewwel qabel ma tilbes l-armatura li Alla jilbes, l-armatura li Alla jilbes. X'tagħmel? Titwettaq fiex? Fil-muleh. Ġifieri kun b'saħħtek l-ewwel, kun naf int verament min int fih l-ewwel. Efesin 16. Kun naf min int fi Kristu, kun naf min Kristu huwa fikum mbagħad ilbes l-armatura tal-Alla. Kif? Billi timxi b'revelazzjoni ta' your righteousness. Timxi bir-revelazzjoni li inti bnidem ta' fidi. Tidem b'revelazzjoni li inti għandek il-verità. Timxi b'revelazzjoni li inti għandek ix-xabla li taqta' kull forma ta' dlamid. Timxi b'revelazzjoni li inti għandek il-Vanġelu tal-qawwa tal-salvazzjoni. Dik l-armatura. Hawnhekk għandna Ġesu ieħor. Hekk suppost tkun. Wow. Mux taf xej Pawlu jgħid, dini qed talba għalikom, Efesin 1:15-22, li intom ikolkom revelazzjoni tal-wird kbir li Alla għandu għalikom fi Kristu. Is-sum iva, titlob da żgur. Tixxierek 100%. Din normali għal minu fi Kristu. Imma mhux because what I do, but it's because of what he did. Qed tifhmuha? Għalhekk pereżempju, meta konna fejn Alaja fejn inti Alaja. Tiftakru Alaja l-ġimgħa l-oħra meta konna Palermo? Alaja f'daqqa waħda konna Palermo, konna ħriġna u ngħidlek il-verità dak il-ħin wara ġo fija li ngħid ġo qalbi qed wow. Tiftakar ġara Alaja meta konna mixin lejn il-baħar? X'kellek dak il-ħin? Tista' tajjat jew ngħajjat jien minflok. Abada u ġieħ kbir U xi ħsibt l-ewwel inti Alaja? Xi ħsibt? Kont miġuwa? Ħafna? Kienet miġuwa ħafna. Kellha wuġieħ vera kbir. Li bdiet ħadaqbad titawweġ. Letteralment. Kull ma għamilt hekk ara. F'isem Ġesu Kristu kun infejja. Taf x'għamlet hi? X'għamilt Alaja? Hija tgħid li imbellaħta. Imma hi ma tafx li dak kien baqgħet imbellaħ. Dak il-ħin l-uġieħ li beda jawwiġa. Speċa. Kun infejqa f'isem Ġesu. With revelation. If you want to shout, go for it. But shouting does not heal. I'm not intimidated when people shout. U laqqas meta nies joqogħdu jitalbu jagħmluha tar-reliġjużi. Iva binti. Iva bni. Xi kultant ikoll jabdew. Wake up! Be real! My Jesus is not religious. Can you imagine? Skużi, toħdux għalikom, imma this is religiosity that has replaced your inheritance in Christ. Għattifmu għahwa? Isimawa. Efesin kapitlu 1. Anzi morru fil-ktib ta' Romani 8. Għattuħdu pieċi? By the way, fuq dan il-talim hemm kors sħiħ. Jismu dal-kors meta nagħmluh jismu l-awtorità tagħna fi Kristu. Ġifieri l-awtorità x'inhi? Wirt li inti tkun irċivejt wirt. And believe it or not, darba kien hemm ħanilkom darba ġewwa di storja veru madwar kemm? Madwar forsi 30 sen ilu. Kien hemm nies li bdew jieħdu xi panadols bħal panadols, imma ġo fihom ma jafux, ma kinux jafu li xi ħadd kien poġġa xi cyanide. U dawn min ħadu
Ovvjament immaġa inti mort għand il-farmacy u għedlu tini Panadol jew Tylenol jew xi ħaġa għax għandi l-ġuħ ta' ras u dajtik u tuħu waħda u toqtlok. L-allu taddilek rasek. Vera li trasi taddili minn għal mut imma. Imma ġġara in-nuqqas tal-arfin tagħhom għatilhom. U għax kienu ignoranti, msiker, mhux għax kienu ignoranti, kienu ġifieri kellhom l-ignoranza ta' xi kienet il-verità, ix-xitan ma kellux rispett, xorta qatilhom. Jiena u inti tista' tkun well-meaning, tista' tkun xi ħadd li ma titlifx service minn River of Love. U hekk għandek tagħmel. Jiena meta kont rejma l-Amerika ma kontx nitlef service wieħed. Imma ma jfissirx għax inti tkollok nuqqas tarfien, ara ma taħsibx li x-xitan ħajkollu xi tip ta' rispett lejk għax inti ma tafx. U nħobb ngħid dal-kliem, what you don't know may be killing you. Kunu għafu minn int fi Kristu. Kun għaf minn int fi Kristu. Romani kapitlu 8. Vers 17. Jekk aħna wlied, mela xtejt, imbirek missierna Tazina Ġgistu li permess tal-imħabba kbira li permess tagħha ħabna jisejħilna l-lum issa stess u lit Alla l-ewwel Ġwanni 3:1. Aħna l-lum nissejħu ewlied Alla. It-tfal tiegħi jissejħu ewlied ta' Gordon. Mhux qed jippruvaw ikunu, mhux qed jagħmlu xi ħaġa biex ikunu, hekk huma. Inti u jien maħniex qed nippruvaw inkunu ewlied Alla, jiena u inti ewlied Alla hekk aħna għax imwilda minnu. Għalhekk povri dawk l-insara li huma biss insara tal-isem jista' jkunu well-meaning, jista' jagħmlu ruxma ta' sagrifiċċji, jistgħu jagħmlu tgħid kemm affarijiet riti reliġjużi imma qatt ma twildu minn ġdid. Dawn l-affarijiet ma mhux ħajfhmuhom. Għax dawn huma biss, dawn huma revelazzjonijiet, rikkezzi, wierd kbir li Alla għandu għal qaddisin li huma wilda minn ġdid. Anti tista' tkun ġo komunità omrok, tista' tmur il-knisja u tixel ix-xemat u tnaddef l-artal, omrok. U forsi qed tagħmilha b'qalbek, imma ma m'intix imwieled minn ġdid. Titlef il-wied kollu tiegħek. Halleluja. Mela, Romani kapitlu 8 vers 17. Hekk aħna wlied, aħna wkoll werrieta. Werrieta ta' Alla. I love this. Werrieta ta' Alla u werrieta ma' Kristu. Kristu x'għandu f'idejh? Kollox. Dak kollu li huwa ta' missieri huwa tiegħi. Dak kollu li huwa ta' Kristu huwa tagħna. La darba aħna inbagħtu miegħu biex miegħu nkunu glorifikati. Is-sadbatija tagħna hija dbatija għall-Vanġelu, il-persekuzzjoni, it-tajjir, l-inġustizzji għax int għandek isem jissejjaħ ta' Kristu. Aħna werrieta ta' Alla, jiena u inti, ma għalhekk jiena u int, meta għalhekk li l-Bibja tgħidlek Alla ġie għammar fik, jiena u inti tempju tal-Alla l-ħaj. Nifhmu kollu dal-karawetta ta' fuq, jifhmu kollox le ma hija r-realtà. Għalhekk l-Iskrittura tgħid fl-ewwel Ġwanni kapitlu 4. U liedi, ma tafux la tibżawx minnhom fuq l-ispirit id-demonju xjaten, la tibżawx minnhom. Għaliex? Għax intom diġà elibtuhom, mhux qed tippruvaw talbuhom. X'għedtilkom fil-messaġġi tal-battalji spiritwali. Inti you're not trying to defeat Satan, you have to continue to hold on to your position of victory as him defeated. Jina mhux qed nipprova nirbaħ fuq xi dan, jiena kontinwament irid nfakkar lil nifsi min jien fi Kristu li inti ġara bih fuq.
Għalhekk isimgħuni sewwa, aħwa eżiż mexxejja responsabbli dak kollha li intom qed titrenjaw fil-Ministeru. Don't let Satan get you into a battle. I'm fighting. I fight you. No way. You are already defeated. Għalhekk il-fidi teleb id-dinja. Jiena u inti jekk inti tkun b'saħħtek fi Kristu fuq ix-xitan, ikber fir-revelazzjoni tiegħek fi Kristu. Mhux ara ma taħsibx li kontra s-sawm, jiena nsum kull ġimgħa. Every week I fast. Every week. One day, sometimes 2 days, sometimes 3 days. I fast. I live a fasted life. Imma nemmen fil-ħajja ta' sawm, nemmena. Imma mhux biex nakwista, biex inqatta. Għax li għankwista diġa kwestajt kollox, once li kwestajt il-Kristu. ċaħat għalli ma s-sawm x'jagħmellek. Xitik, xejn ma jtik, inaqqaslek anzi. Għal xi wħud inaqqas il-pis. Għal ħafna bħali jiena mhux il-pis għandi bżonn inqos, il-karnalità, qatta. Għaliex għax il-sawm jgħinek issir iktar spirit conscious, aware ta' min int spiritualment. Qed tifhmu aħwa? Bis-sawm jiena ma kwesta, ġiena kwesta għandni kollox. X'issa ta' kwesta aktar minn dak li Kristu diġà tak. Kollox ta' tagħni Kristu. Imma meta nsum xi ġrili, l-ispiritualità tiegħi jiena nsir iktar konxju iktar sensittiv għal dak li inti ġa fih fi Kristu. I need to fast so that my carnal nature will not take over, but my spirit will dominate my carnal nature. Do you understand? Ħala dak huwa s-sawm. Hallelujah. Thank you, Lord. U meta jiena u inti ngħixu b'din ir-revelazzjoni, nagħmlu bħalma darba għamel Will Smith Wigglesworth. Ma nafx jekk tisimgħu stejjer ta' bħal dawn in-nies. Jekk ma smawx aqrawhom hemm il-kolb hemmhekk fil-bookstore, morru aqrawhom. Fej darba kien hemm wieħed u ġabulu wieħed imxajtan. U il-pastor li stiednu bħala guest speaker ġabulu u għallu in Jesus name qed nikmandak biex toħroġ minn ġo fih. U dak qabad il-kowt, paġġa l-kappell u talaq l-barra. Għallu m'intix ħadd imministrala, m'intix ħadd itla' għallu le. Għallu għalfejn. Għallu mhux ġa għedtilha biex joħroġ, mhux qed ġejtlu biex joħroġ. U jerġgħu ġabuha wara, dalhom għalhom, I already told you, get out of here. That's it. U l-pastor ħassu ħażin, għallu dak kif mhux ħajtla' fuq. Kif mhux ħajtla' fuqha. Issa. Għal dawk li għadkom ma wasaltu xem, kollha kemm aħna, jekk għadna ma wasalniex dik ir-revelazzjoni taqtax qalbek, għax importanti li jinħeles. Imma jiena u inti f'dik ir-revelazzjoni li naslu. Għax Kristu qatt ma laqa kien joqgħod jagħmel ħupla u show. With one word, if I have to say it the second time, maybe. No more. Tiftakar my brother, meta kien dik id-darba l-waħed trek, braw, għadu tax tagħmelekx. Għax, meta jiena nġiet ma xidan nekrit, għax għat nġiet ġifiri għat naħadda bis-saxħa tiegħi. I'm trying to achieve what already is mine. In Christ. Don't fight Satan, fight yourself. Sometimes you've been beating yourself up. Jiena u inti rridu nikbru f'din ir-revelazzjoni. Min għadu ma wasalx, tħossokx ikkundannat, itlob mulej bħalma qal Pawlu, mulej din it-talba tiegħi li nikber fir-revelazzjoni minn jien fi Kristu. Dan il-gwird glorjus nirċevejt fi Kristu Ġesu li huwa sem tiegħi fil-qaddisin kollha. Mhux dak li hemm fis-sena ta' dak li għamlithom Ruma. Il-qaddisin li għamilhom Kristu. Amen. Għalhekk imbagħad meta jkollok din revelazzjoni tfiq. Meta jkollok din revelazzjoni ma tmiss droga oħra. Meta jkollok din ir-revelazzjoni ma tħares lej pornografija aktar. Meta jkollok din revelazzjoni taħfer, anzi, mhux ma tieħux offens, tal-li laqqas iżomm taqbad miegħek l-offens. Xejn tagħmellux ma jħux għalih. Jisloq. Għaliex? Għax jien mejjed għalija nifsi. Ħajti hija msalba mas-salib fi Kristu. U din il-ħajja li qed nista' ngħix mhix jien. Naf li qed taraw li mnieħri u d-nejja u imma
Jekk jiena ngħix fi Kristu, qed taraw il-Kristu fil-ġisem tiegħi. Is the truth. This is not a popular religious title. It's the truth. Għalhekk jekk kienu jissejħu Kristjanità. Għax meta rawhom joperaw, għalhom Kristu ma. Kif qed naraw Kristu jħoraw. Dak Kristu jħor, dak Kristu jħor, dak. Għax rawhom jitkellmu joperaw eżattament bħal dak li salbu ma salib. Għax qed jiġri hawn xi. Għatilna wieħed huwa tożżana. Ġiġra saru 500 daqqa waħda. Kif qed jimmultiplikaw dawn in-nies kollha. U kollha dik tixbaħ il-Kristu, dak jixbaħ il-Kristu. U bdew jgħidulhom Kristjani, nies li jixbħu lil Kristu. Kristjani mhux denominazzjoni ta' huma nies li jgħixu f'persuna. Fi Kristu. Hallelujah! That was just the introduction. Ħana qaralkom Efesin kapitlu ftit u nitolbu. It-talba tiegħi llum ismawni. Il-mulej jridna nikbru fir-revelazzjoni. Tgħix fit-Testament il-qadim u ħanejlkom xi ħaġa oħra. Tajjeb li taqra l-Vanġeli għax fihom ħafna xi tgħallem. Imma jiena u inti jridu nqattaw il-biċċa l-kbira tal-ħin tagħna fl-epistoli. U l-epistoli mhux in-nisa tal-apostli. L-epistoli ġifieri litri li kitbu l-apostli wara ġi l-Ispiritu Santu. Ta' Pietru, ta' Pawlu, ta' Ġwanni u ta' Ġuda. U ta' Luqa, għatti tal-apostli wkoll. Sewwa u ġagbu. Għaliex, għalhekk għax dawn issa l-Testament il-qadim qed jitkellmu fuq il-Messija li ġie. L-erba' Vanġeli qed jitkellmu fuq il-Messija li qiegħtaw fid-dinja u qed jgħix fostna. L-epistoli issa l-Messija li jgħix fil-poplu tiegħu. Għalhekk Kristu taħt il-liġi qallhom dan intom ma tistgħux tifhmuh. Imma la jiġi l-Ispiritu Santu. Tkunu tafu li jiena dejjem magħkom. Hallelujah! Thank you, Jesus! Glory to God! Ħana għaraw Efesin wieħed vers li biss, flimkien. Ħalli ma immorru lem. Fi Kristu. Efesin wieħed. Vers 3, isimawa. Imbirek Alla u mis-sidna Ġesu Kristu li barikna b'kull xorta ta' barka spirituali, f'kull xorta, kull tip, kull stil, kull kulur, kull xorta ta' barka spirituali f'ismawiet fi Kristu. Isimawni, kull ħadd iqum bil-bifa. Qabad il-bibja f'dik. Ħana ġew nibdew mill-bidu. Kulħadd jgħidi warajja. Ejdi warajja minn qalbek imma b'revelazzjoni. Missir qadis. Inti batt l-ibnek Ġesu Kristu biex fuq is-salib iħallas bisħieħ għal-mart kollu tiegħi, għal-biżat kollha tiegħi, għas-saħħtiet kollha tiegħi, għad-nubiet kollha tiegħi. U Ġesu int ħallast bisħieħ kompletament. Issa llum jien f'dan il-post b'revelazzjoni skont il-kelma qaddisa tiegħek jiena sirt werriet ta' dak kollu li jint għamilt għalija fuq is-salib. Għalhekk bil-qalbi niddikjara u bil-fidi f'isem Ġesu Kristu li jiena mhux marit imma nfejja u b'saħħti. Il-mart mandu lebda setta fuq ħajti għax jiena ngħix fi Kristu. L-mart mandu lebda qawwa fija. Jiena mbirek
Għax Kristu għal il-birek minn Alla. U jiena mbirek għax jiena nammar fih. Jiena nfejja permezz tal-ġrieħi ta' Ġesu Kristu. Għax Ġesu diġà ħa il-mar kollu tiegħi. Għalhekk jien fi Kristu nfejja. Jien imbirek u mhux miżħud. Għax Ġesu sar saħta għalija. U la sar saħta għalija, jien fi Kristu mbirek mill-ponta ta' rasi sal-ponta ta' saqajja. Grazzi mulej li kull saħta ta' povertà titkisser minn fuq ħajti għax Ġesu sar għalija povertà biex fi Kristu jien nkun imbirek bil-prosperità. Mulej għaddis niddikjara skont il-kelma għaddisa tijak jien il-ras u mux id-demb. Jien imbirek u mux misħud. Jien sejr il-fuq u mux l-isfel. Illum jiena ħajti ija Kristu. Mux iktar bis nimxi wara Kristu. Ħajti i Kristu. U nejx ta' Krist jan fuq din l-art. Persuna li timita u tixbaħ il-Kristu Ġesu. Mill-lum il-qoddim niddikjara li l-mart mandu lebda sada fuqi. Is-saħta manda lebda sada fuqi. Il-biża manda lebda sada fuqi. Id-droga manda lebda sada fuqi. Il-pornografija u iż-żina u l-ħmieġ mandu lebda sada fuqi. Għax jien imbirek maħsul fid-dem ta' Ġesu Kristu. Is-siġillat mill-Ispiritu Santu. Grazzi mulej li jina salvat. Mux ħan prova nsalva, jien diġà salvat. Għax permezz tal-grazzja jien salvat. Dan mux bil-opri tiegħi, mux bil-liġi, imma bil-fidi. Fil-xogħol li ġi komplut fuq salib li Kristu Sidi għamel. Mill-lum il-qoddim mulej, għatini revelazzjoni, ħalli ngħix ta' persuna ġdida, kreazzjoni ġdida fi Kristu. Kull dubju, kull biża, titla' minn fuq ħajti, kull marda, kull ħakma, titla' minn fuq ħajti. Barka fuqi, fuq uliedi u fuq familti, għal-glorja tiegħek missier. Fisem, dak l-isem li huwa fuq kull isem. L-isem ta' Ġesu Kristu li fih għandi l-wil tiegħi. Halleluja! Halleluja! Glory! Hallelujah! You may stop now here to you. Hallelujah! Jekk